Il-COVID għadu hemmhekk għax bħalma qegħdin naraw il-virus għadu jinfresh. Eks qarret is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci waqt intervista fil-programm NetLife ippreżentat minn Robert Cremona l-ħamis fil-għaxija. Charmaine Gauci qalet li bħalissa għandna varjanti ieħor tal-COVID li jinsab fostna u minkejja li dan il-virus jinfirex iktar minn varjanti ta' qabel dan mhux jikkawża żieda f'każijiet severi. Jekk tħares naqra x'qed jiġri b'dak in-numri li għandna fil-popolazzjoni bħalissa bħalma dek hemmhekk u bħala medja dal-aħħar 7 ijiem kien qed ikollna 377 każ. U jekk tħares ukoll lejn il-positivity rate issa tlajna ta' 25%, jiġifieri għal dak li nagħmlu aħna bħala testijiet minn kull 100 jkollna 25 minnhom li jiġu pożittivi li hija rata għolja ħafna. L-aħħar ċifri konfermaw li f'24 sija kellna 479 każ ġdid ta' COVID-19 filwaqt li fiequ 182 persuna biex il-każi attivi bħalissa huma ta' 4378 u fl-aħħar sigħat mietu żewġ persuni oħra kaġun tal-COVID bit-total ta' mwiet issa tela għal 740. F'4 ijiem biss pajjiżna ra 10 vittmi tal-virus. Bħalissa fl-Isptar Mater Dei hemm 65 persuna pożittiva għall-virus bi 30 minnhom li għandhom is-sintomi. Bil-35 persuna l-oħra li ttestjaw pożittivi wara sarilhom test qabel ġew rikoverati fl-isptar. Fost l-ammont totali żewġ persuni jinsabu fit-taqsima tal-kura intensiva kaġun tal-COVID. Kien għalhekk li Professur Gauci insistiet biex wieħed jieħu l-booster tal-COVID e kif huma 34,000 persuna biss dawk li ħadu t-tieni booster. Li kull darba rajna li meta tinżel l-immunità u jkun indikat li aħna nagħtu doża oħra, dejjem nerġgħu nagħtu dik id-doża oħra biex aħna dejjem intellaw l-immunità tal-popolazzjoni tagħna. Iżda ma jkollna immunità għolja fil-popolazzjoni, iżjed ħajkonna ċans li aħna nikkontrollaw is-sitwazzjoni u naqsu iċ-ċansis li persuni jkollhom komplikazzjonijiet. Il-Professur Gauci konfermat li qed isiru medja ta' 2000 swab test kuljum bis-self test ma jgħoddux ma' dan l-ammont. Jappellat biex wieħed joqgħod attent fejn imur biex jevita l-folol u qed ikun issuġġerit li wieħed xorta jilbes il-maskra fid-dawl taż-żieda tal-każijiet. Intant, fl-istess programm il-Professur Charmaine Gauci konfermat kif pajjiżna hawn 4 każi ta' monkeypox. Il-monkeypox trid li jkollok kuntatt mal-persuna li jkun prolongat. U għalhekk li ma nfirxiex bħalma nfirx il-COVID, però huwa importanti li min ikollu suspett li għandu l-monkeypox li ġeneralment qegħdin narawha tippreżenta b'deni u leżjonijiet speċjalment fuq il-partijiet ġenitali, imma anke mbagħad tista' tinferex partijiet oħra pereżempju fuq madwar il-ħal u anke madwar fuq il-ġilda u anke bid-deni. Importanti li jikkomunika mat-tabib tiegħu, aħna għandna ttestaw Malta wkoll issa ġibnieh li qegħdin nagħmlu t-testijiet hawn Malta, allura fl-istess ġurnata jkollna r-riżultat. Importanti li l-persuna jiżola ruħu għal 21 ġurnata biex ma jgħiddix lil ħadd ieħor u bekk inti tkun tista' tikkontrolla. Kristin Mamon, Net News.